Il-biskuttin mistenni minn kulħadd u din il-ġimgħa kelli feedback qawwi minn xi nies li rawna l-ewwel darba. Anka jien. Veru li l-ħolma inti toħloma ftit sekondi qabel tqum. Il-Knisja temmen flajn u sfortunatament Iva jkun hawn nies li Iva jgħidulek. Tara bajnejk sħedtieli. Jien ħaneħel. Ix-xjentisti jgħidu għadi, George, jekk ma toħlomx ħajkollok problema ta' saħħa. Aħna noħolmu kuljum, però ma niftakruhiex kuljum. Mela għaddi kif tajtek kontratt f'Kalamita, ħatoqgħod tajjarni u kont iċċajta. Ara, qed nitħajjar ngħidlu cool, imma blikel fħal ukoll jitkellem u jimlina, allura ma ngħidlu xejn. Kulħadd għadda minna di, toħlom li qed tagħmel is-sess, xi fisser. Umbagħad tqum fl-aħjar biċċa, probabbli. Il-preżent Inti x'qed tkun professjonali, eh? jew il-futur. Le, mhux qed ikun professjonali, sur direttur. Għalxi. Għax preżentatur serju, qabel ipaċ biex tħares il-kollega tiegħu. Dak nafx qed jiġrilu tant ħolhom tal-aħħar li jixtieq tispjegomlu kollha u jrid jieħu servizz b'xejn. Dana bħal meta jekk jiena nirkeb miegħek u jkollok għal resqat il-karozza mingħajr brejkijiet. Ngħidlek dieħu ħsieba għax jaf ikollok inċident. Qed nindika l-futur issa sta għalik jekk tux tib il-brejkijiet jew le. Jgħatolix waħdek. Grazzi li ġibtu dik għal-ħajqa. Le, jiena tnejn ġibtu. Le, ħajtina ċans nkun is-samit. Qed tara birsit, rajtu għattilkom jien. Ara tħares lejja għax tisħetni.